Ħajdiru, dik min joqgħod jgħid Elvis ta' Malta jkolli ftit nibgħati jibelaw. Kassola wkoll kien jilgħab il-water polo. Ma kienx xi plejer bħalna da. U jien għala bibi u ċempel fil-Joseph Muscat u bdejna nagħtu xini 5 liri niftakar. Għatlu tajtnu 5 liri naqas kellu din is-skina f'idejh għalli sowwatlu give me the fucking £5. Esma ġbini, għara kam qatlek affarijiet, ta' għallu aħjar għalik, għallu ma dak tal-laqta, għallu ma tafx li dak għandu ta' barri. Lim-tem l-iktar idej u l-kajnek. Taraħ inti live, dak li jumal kan ħobbu ħafna jien. Araħ live, wejd li jakkaw xaħat minnkom jifem kelma. Jisom għeti għalaħ f***romom skulu. Alla bibbu ta' vera. Kompli. Fejn wasal il-kbir? Il-kbir wasal f'nofs wej, għax għadu ġej. Mela, tlaqna?